Ġie inawgurat il-proġett ta' reġenerazzjoni tal-pjazza u x-xatt tal-Karkara biex bekk il-familji Maltin u Għawċin għandhom spazju ieħor miftuħ xi jgawdu fil-qalba tal-komunità b'16,500 metru kwadru għan-nies. Dan il-proġett twettaq mill-Korporazzjoni għal reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir u qed jara żona pedonali ta' 3,000 metru kwadru fl-istess pjazza, promenade imsebbaħ bi street furniture u sistema ta' dawla aħjar, bandli ġdid u sistema ġdida ta' servizzi flimkien ma' siġar imħawlin li komplew isebħu id-dera tal-qalba tal-lokalità. F'indirizz li jagħmel waqt l-inawgurazzjoni taż-żona il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif reġgħet inħolqot pjazza Natal tan-nies qal li dan kien proġett importanti fost oħrajn kbar li għaddejn fil-Kottonera li l-Gvern jemmen fil-potenzjal tagħha. Dr. Abela nnota kif din il-parti ta' Malta qed tiġbed liha investiment sabiħ bi proġetti ta' kwalità li jpoġġu lil familji fil-qalba. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru saħaq fuq il-bilanċ fejn ix-xogħol ta' reġenerazzjoni ma jfissirx li nħadd dak tal-imoddi iżda li jiġu ippreservati il-karatteristiċi tipiċi tal-lokalitajiet. Semmejt u nerġa' ntenni kemm huwa ġawra fil-kullana ta' proġetti dil-Pjazza x-Xatt tal-Karkara, proġett illi permezz tiegħu tajna u ħloqna pjazza għan-nies, ħloqna spazju miftuħ, modern, li huwa proġett ieħor għad-gawdija tal-komunità fiċ-ċentru tal-Karkara. Dr. Abela tkellem dwar ħemel ta' proġetti li saru fil-Kottonera li titejbu l-kwalità tal-ħajja tal-komunità li saru b'sinerġija bejn entitajiet tal-Gvern u l-Kunsili Lokali. Dawn huma proġetti illi rridu naraw li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti tagħna, dak li qed nagħmlu hawnhekk qed nuru b'mod tanġibli dak li rridu nfissru. Eżempju ta' dan hija r-reġenerazzjoni naturalment ta' din il-pjazza minn post fejn id-dominanza qabel kienet, kulħadd niftakruh kif kien rajna aktar qabel bħali li kont frekwentement inżur dar l-inħaw, id-dominanza kienet tal-vetturi minn flok issa dik id-dominanza li qabel kienet tal-vetturi issa nagħtu spazju miftuħ għall-familji tagħna li jiġu jgawdu mawliedhom. Il-Ministru responsabbli mir-reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli qalet li dan hu proġett ewlieni li permezz tiegħu il-Karkara sbieħet, is-servizzi ġew immodernizzati u ingħata spazju li bih iċ-ċentru tal-lokalità sar tassew il-qalb tħabbat tal-Karkara. Fl-istess inawgurazzjoni tkellmu wkoll is-Sindku tal-Karkara Wayne Aquilina u l-Kap Eżekuttiv tal-GHRC Gino Kawki. Is-Sindku Aquilina qal li bis-saħħa ta' dan l-investiment qed inroddu xatt u pjazza mill-isbaħ lura lin-nies. Tenna li dan hu proġett li biddel id-dinamika tal-Karkara u kompla jolli il-valur u l-potenzjal tar-raħal. Gino Kawki sostna lil GHRC ikburija bl-implementazzjoni ta' dan il-proġett għax issa il-Karkara għandha xatt mill-isbaħ li diġà beda jiġbed l-attenzjoni ta' bosta kemm jekk huma residenti kif ukoll dawk li jżuruh.